Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Intom tieħdu gost taraw spettaklu fuq it-television? Jiena l-ena tiegħi meta nintefa' fuq is-sufan u nara xi spettaklu. Xi ġmiel. Tassew nieħu gost meta nara artisti jingħaqdu flimkien sabiex itellgħu spettaklu mill-isbaħ. Artist. X'ikun artist? Artist huwa persuna li joħloq jew jagħmel xi ħaġa bħal ngħidu aħna xi żeffiena. Meta naraw xi spettakli, inkunu qed naraw ukoll artisti differenti. Kemm inkun nixtieq qiegħda magħhom fuq dak il-palk. Dan x'inhu dal-ħoss? Ara tetu, dik il-kitarra ta' Nunu. Imbinti taf iddoq il-kitarra tetu, jew qed tafas bla doċċ. Ara wasal Nunu. Nunu qed jgħid lil tetu li biex iddoq il-kitarra trid tkun taf li ma korda qed iddoq u mhux ittihom bla doċċ. Ara, il-kitarra ta' Nunu fiha 6 kordi u kull waħda tagħmel ħoss differenti. Nunu qed juri lil tetu li kull korda tagħmel ħoss differenti anke skont fejn tpoġġi jdejk fuq l-għonq tal-kitarra. Issa, tetu qed jgħid lil Nunu li jixtieq jibda jitgħallem idoq il-kitarra kif suppost. Tajjeb tetu, mela issa tista' tibda tmur għal-lezzjonijiet tal-kitarra ma' Nunu. Ejja nilagħbu logħba. Għandna dawn iż-żewġ stampi ħdejn xulxin. Imma fl-istampa tal-lemin hemm xi ħaġa differenti. Tridu x'tgħinuni nsiba. Indunajtu x'hemm differenti fl-istampa tal-lemin minn dik tax-xelluk. Ekku, fl-istampa tax-xelluk tidher kitarra kannella, filwaqt li fl-istampa tal-lemin il-kitarra hija blu. Tridux nilagħbu logħba. Qed naħseb fi 3 kelmiet u nixtieq inqabbilhom ma' dawn l-istampi tal-ġenb. Kull stampa għandha numru. U nixtieqkom turuni b'subajkom li ma' numru tkun l-istampa li taqbel mal-kelma. Hekk ara, in-numru 1, in-numru 2 u numru 3. Mużiċist. Mużiċist huwa artist li jaf idoq xi strument tal-mużika. Liema minn dawn l-istampi juri mużiċist? Ekku, in-numru 2. U qegħdin tarfuh l-istrument tal-mużika li qed idoq dan il-mużiċist? Ekku, il-pjanu. Kantant. Kantant huwa artist li jaf ikanta. Kantant tajjeb jara li jkanta tajjeb skont in-noti tal-mużika. Jieħu nifsew u jsaħħar lil kulħadd bil-vuċi sabiħa tiegħu. U liema minn dawn l-istampi turi kantant? In-numru 1. Żeffien. Żeffien huwa artist li jaf jisfel mal-mużika. Żeffien tajjeb jara li l-koreografija tkun taqbel mar-ritmu tal-kanzunetta. Liema minn dawn l-istampi juri li huwa żeffien? In-numru 3. Min jaf kemm ikunu kburin dawn l-artisti li b'xi mod jew ieħor iwasslu t-talent tagħhom lill-udjenza. U min jaf kemm ikunu ilhom jipprattikaw. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u sliem. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narok, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser